Ir-rapport ta' kull xahar tal-Bank Ċentrali ta' Malta jindika li f'Marzu l-andament ekonomiku f'pajjiżna kompla jirranka u baqa' ferm aqwa mill-medja storika. Is-sentiment ekonomiku fost in-negozji u l-konsumaturi baqa' pożittiv u ogħla mill-medja storika filwaqt li l-inċertezza ekonomika baqgħet baxxa. Dan minkejja l-iżviluppi ġeopolitiċi inkluż il-kunflitt fil-Lvant Nofsani li qed jaffettwa lil diversi pajjiżi oħrajn. Fuq livell settorjali l-attività fit-turiżmu baqgħet eċċezzjonali b'saħħitha fi frar u komplet issostni tkabbir ekonomiku. Is-suq tal-proprjetà żamm momentum pożittiv bżieda kemm fin-numru ta' konvenji kif ukoll fil-kuntratti ta' beħ meta mqabblin mas-sena ta' qabel. Fl-istess waqt il-permessi għal bini residenzjali żdiedu u dawk għal bini kummerċjali naqsu. Fis-suq tax-xogħol li diġà għandu l-inqas rata ta' qatu l-akbar ammont ta' persuni f'impjieg, id-domanda għal ħaddiema baqgħet għolja, bl-indikaturi tal-aspettattivi tal-impjieg jiżdied u jibqa' ogħla mill-medja storika. Fl-istess waqt il-finanzi pubbliċi rreġistraw titjib serplas ogħla fil-Fond Konsolidat fi frar meta mqabbel ma' sena qabel, l-aktar minħabba żmien ta' dħul mit-taxxa tal-kumpaniji. Dan filwaqt li l-inflazzjoni baqgħet stabbli hekk kif il-Gvern kompla jissussidja l-prezzijiet tal-enerġija u tal-fuels, it-tifdil tal-familji mal-banek ukoll kompla jitjieb. Dawn l-iżviluppi mill-ġdid jirriflettu l-impenn kontinwu tal-Gvern favur amministrazzjoni fiskali responsabbli, ippjanar kredibbli u miżuri mirati li jkomplu jsaħħu r-reżiljenza tal-ekonomija Maltija anke f'kuntest internazzjonali li mhux xejn favorevoli.